Kien imniedi l-Volontarjat Action Group blan li jitwassal messaġġ ċar kontra l-leġiżlazzjoni dwar il-ġbir ta' fondi minn għaqdiet volontarji li qed titqies minn ħafna bħala mhux aċċettabbli. L-Action Group magħmul minn Stefania Dimeksant minn Richmond Foundation, Robert Aquilina mill-Laqda Repubblika, Alex Torpiano minn din l-Art Ħelwa, Kevin Bonello mis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe u Mark Torogud mill-SPCA Gozo. Fl-introduzzjoni tagħha, Stefania Dimeksant qalet li l-volontarjat u kruċjali fis-soċjetà tagħna għax wieħed mill-pilastri li jiffurmaw is-soċjetà. Jispjegat ukoll li l-Action Group uħoss li din il-leġiżlazzjoni li ddaħlet mingħajr konsultazzjoni ixxekkel lill-laqdiet u għalhekk mhix aċċettabbli. Għaldaqstant se jkunu qed jintalbu laqat mal-awtoritajiet kompetenti fosthom il-Kunsill tal-Volontarjat biex dawn ir-regoli ikunu rtirati u tibda konsultazzjoni wiesa'. Minnaħa tiegħu, Alex Torpiano staqsa għaliex il-Gvern għażel li joħloq ilhom dan ix-xkiel, partikolarment li l-ġbir irid tkun approvat mill-Kummissarju għall-Volontarjat. Fid-dawl tal-fatt li hemm maqdiet volontarji li ilhom snin jibbażaw il-ħidma tagħhom fuq il-ġbir ta' fondi, staqsaw ukoll jekk dawn u se jirnexxilhom ikampaw, anke meta skont din il-liġi l-ġdida se jintalbu jippreżentaw kondotta tal-Pulizija bil-possibilità li dawn jaqtaw qalbhom u ma jgħinu xejn. Robert Aquilina minnaħa tiegħu qal li l-Gvern għażel li joħloq ostakli ġodda minkejja li jaf l-importanza tal-għaqdiet volontarji u min jipparteċipa f'ħidmiethom. U għalhekk l-Action Group qed jappella lill-Gvern biex jinduna bl-iżball li jrid jagħmel u jirtira żewġ passi biex issir bidla ċara fid-direzzjoni. L-Action Group se jkun qed jara li dawn il-punti kontroversjali ikunu irtirati għal kollox u mhux sempliċement sospiżi. Minnaħa l-oħra, inħarġet direttiva biex l-għaqdiet tal-volontarjat ma jobdux ir-restrizzjonijiet li qed jitlobhom jagħmlu l-Gvern. U jekk il-Gvern ikompli jwebbes rasu, din il-kwistjoni se tkun qed tittella sal-livell tal-Kunsill tal-Ewropa.